Nhar il-ġimgħa li ġej Malta se tosserva jum ta' luttu nazzjonali b'rabta mal-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Caruana Galizia li kellha 53 sena inqatlet kiesaħ Biered it-tnejn 16 ta' Ottubru b'karozza bomba tefa' ta' ġebla l-bogħod mir-residenza tagħha fil-Bidnija. Fi stqarrija, il-Gvern ikkonferma d-deċiżjoni li nhar il-ġimgħa li ġej ikun immarkat b'luttu nazzjonali hekk kif tħabbar li f'dan il-jum se jsir il-funeral ta' Caruana Galizia. Il-Gvern qal li dan se jsir bħala sinjal li l-ebda attakk fuq il-libertà tal-espressjoni ma huwa aċċettat fid-demokrazija tagħna. Qal li dan se jkun ukoll turija ta' rispett minn pajjiż wieħed maqut. Is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar diġà kiteb uffiċjalment lis-Segretarji Permanenti, Diretturi Ġenerali, Diretturi u Kapijiet tal-entitajiet pubbliċi biex il-ġimgħa il-bnadar fuq il-binjiet pubbliċi kollha ta' pajjiżna jittajru mezza sta. Il-Gvern appella biex dan is-sentiment ta' luttu nazzjonali jiġi rrispettat minn kulħadd u sostna li s-saħħa tad-demokrazija tagħna toħroġ f'mumenti bħal dawn. Rapporti fil-medja qalu li l-Prim Imħallef irrakkomanda li l-ġimgħa li ġej il-qrati jalqu f'nofsinhar u se jinstemaw biss każijiet urġenti li jistgħu jinqalgħu matul il-jum. Intant il-katavru ta' Caruana Galizia ġie rilaxxat għad-difna 4 ilu u l-qraba tagħha qalu li d-difna se ssir b'mod privat u talbu lil mezzi tax-xandir biex ma jersqux lejn il-Knisja Arċipretali tal-Mosta fejn se tkun qed tiġi kkonċelebrata l-quddiesa tal-funeral mill-Arċisqof Charles Scicluna. Intant f'intervista fuq One Radio il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca appellat biex il-poplu jinżaq il-libsa tal-partiġjaniżmu u jingħaqad ħalli dan il-mument ta' dieqa nitalmu minnu u nimxu l-qudiem. Il-President Coleiro Preca qalet li hija fiduċjuża għax mid-diskors li sar fil-Parlament nhar it-Tnejn jidher li l-mexxejja politiċi qablu fuq il-bżonn ta' riforma u konvenzjoni kostituzzjonali. Qalet li l-Kostituzzjoni li ilha 53 sena jeħtieġ li tinbidel biex tlaħħaq mal-bidliet li ġab u qed iġib il-progress soċjo-ekonomiku f'pajjiżna.